L-avukat Charlon Guder li huwa l-kap eżekuttiv tal-Aquaculture Resources Limited ġie nominat biex imexxi l-Kumitat tat-Ton tal-Federazzjoni Ewropea tal-Produtturi tal-Akwakultura għal 3 snin li ġejjin u ġie nominat fil-laqgħa ġenerali annwali tal-Federazzjoni f'Budapest, l-Ungerija. Spanja se jkollha l-Viċi Chairperson ta' dan il-Kumitat. Din se tkun l-ewwel darba li l-produtturi tat-ton Ewropew u internazzjonali se jingħaqdu biex isaħħu l-ħidma tagħhom. Fil-fatt l ewlieni ta' dan il-Kumitat huwa li jiddefendi l-interess tal-membri tiegħu, speċjalment fid-dawl ta' żieda fil-kwoti tat-ton li m'għadux meqjus f'riskju ta' estinzjoni. Guder qal li bl-irwol importanti li se jkun qed jokkupa se jagħmel żgur li l-leħen ta' Malta jibqa' jinstema' f'settur tant importanti għal Malta u enfasizza li jridu jkunu assigurati kundizzjonijiet ekwi fost il-produtturi differenti. Dan huwa ċertifikat ta' xogħol kbir li sar ġewwa pajjiżna. Malta għandha isem, Malta għandha reputazzjoni u minħabba dan l-isem u minħabba din ir-reputazzjoni, Malta għall-ewwel darba kisbet biex għat 3 snin li ġejjin tmexxi dan il-kumitat importanti ħafna fuq sfera Ewropea sabiex tirrappreżenta lill-industrija tat-ton. Se jiġi perjodu fejn irridu niġġestixxu kwoti ġodda fejn jidħol l-industrija tat-ton u allura f'dawn it-3 snin hekk importanti li għandna qudiemna b'dan il-programm ta' ħidma, Malta ser tkollha din l-opportunità li tkun leader. Malta daħlet fil-Federazzjoni Ewropea tal-Prodotti tal-Akwakultura s-sena li għaddiet b'industrija li hija stmata li tlaħħaq il-1/4 biljun euro fis-sena.